Rodri Kassar kien ikkundannat l-40 sena priġunerija brabta mal-qtil tal-eks mara tiegħu lura fl-2022 u ftit tal-jiem ilu huwa kien ikkundannat 11-il xahar ħabs addizzjonali brabta ma' vjolenza domestika mwettqa fuq l-istess vittma. Madankollu, il-Malta Women's Lobby insistiet illi hija ferm iddiżappuntata b'dawn l-aħħar sentenzi kif juru ċar fis-sistema tal-ġustizzja fallit lil Bernice Kassar. Fil-waqt li l-inkjesta Valencia kienet ikkonkludiet mingħajr tlaqliq illi l-istat kien falla lil-lom ta' żewġ tfal, issa il-Malta Women's Lobby esprimiet dispjaċir enormi u rabja għal fatt illi mara illi kienet irrapportat teddid serju fuq ħajjita tara illi sir ġustizzja magħha 4 snin wara illi spiċċat maqtula. Falliment totali tal-ġustizzja. Intqal li l-ġustizzja waslet tard wisq fil-waqt illi stmerrew il-perjodu tant qasir ta' priġunerija illi ngħatat fl-aħħar sentenza piena ta' ftit xhur għal dak li l-Women's Lobby ddeskrivit bħala akkużi gravi. Intqal li l-messaġġ li jintbagħat lis-soċjetà barra huwa perikolus. Fl-isqarrija nagħtu ukoll li f'każi bħal dawn lid tal-ġustizzja trid tkun urġenti u proattiva sabiex il-vittma ma tkomplix tgħix f'riskju. Il-Malta Women's Lobby insistiet li l-każ ta' Bernice Kassar m'għandux jiġi mfakkar bħala traċedja imma bħala mument illi kixef l-istat diżastruż ta' kemm is-sistema qed tfalli lil dawk li qed ifittxu protezzjoni. Mument illi għandu jkun katalista tal-bidla.